Kumitat tekniku mmexxi mill-Professur Matthew Montebello, kap tad-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali fl-Università ta' Malta, se jfassal proposti biex issaħħaħ is-sigurtà ta' tfal online. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg waqt konferenza dwar l-effett tal-midja soċjali u r-reati online. Xogħol tiegħu ser ikun li jagħti rakkomandazzjonijiet lill-Gvern Malti dwar kif nistgħu nagħmlu dan mingħajr ma nmissu l-libertà tal-espressjoni. Rid inkun ċara hawnhekk li din ir-riforma hija ntiża sabiex nipproteġu l-online space, naraw illi kull riforma u leġiżlazzjoni futura tkun waħda illi tagħmel sens, illi tirrispekkja wkoll mudelli illi seħħew barra mill-pajjiż. Dr. Buttigieg qalet li l-Kumitat se janalizza modelli regolatorji minn pajjiżi oħra fosthom l-Awstralja u d-Danimarka li qegħdu limitu fuq l-aċċess tal-minorenni fuq il-midja soċjali. U Malta? Jiena personalment qatt ma naqbel li tipprojbixxi ċertu għodda diġitali għaliex inti importanti li teduka lil kulħadd dwar kif għandhom jintużaw għaliex għandhom il-priġi tagħhom, però fl-istess ħin trid teduka dwar kif tista' tuża l-midja soċjali b'mod li huwa san. Is-Segretarju Parlamentari żiedet li qabel tittieħed deċiżjoni l-Gvern se janalizza kull mudell regolatorju eżistenti. Fuq livell Ewropew, il-Kummissarju għaż-żgħażagħ Glenn Micallef qal ma' TVM News li wieħed minn kull 6 tfal huwa vittma ta' cyberbullying u l-Kummissjoni qed taħdem fuq pjantazzjoni Ewropew. Nkun qed naħdem ukoll fuq pjantazzjoni kontra is-cyberbullying. Pjantazzjoni li jiffoka primarjament fuq il-prevenzjoni ta' cyberbullying, se naraw li jkun hemm armonizzazzjoni tad definizzjoni ta' cyberbullying, se naħdmu għal pjattaformi diġitali biex naraw li jintużaw għodot intelligenza artifiċjali biex nkunu nistgħu nidentifikaw kontenut ta' bullying online u li jitneħħa dak il-kontenut. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon fakkar li l-Gvern biddel il-kodiċi kriminali biex is-cyberbullying u cyberstalking ikunu meqjusin bħala reati.